Rufu u l-Gamima, kitba u diżini ta' Marika Borġ. Din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn Wise Owl Publication. Odwa waħda, Rufu sema ħoss stramp fil-ġinien. Rufu ħareġ jittawwal biex jara minn fejn kien ġej il-ħoss. Rufu mara xejn u għalhekk reġa' daħal jorqod. Wara ftit reġa' semma dak il-ħoss. Din id-darba Rufu ħareġ jiġri u beda jimbaħkem jiflaħ. Dak il-ħin reġa' nsema ħoss kbir. Rufu dar dawra biex jara x'kien ġara. Mal-art ra Gamima żgħira għadlu l-Gamima, tweġġanix nitolbok. Da żgur li le għalila Rufu, jien ħabib tal-annimali kollha, jien jisimni Rufu, u int x'ismek staqsa Rufu. Jien jisimni Ġiġa, kont qiegħda ntir minn fuq l-eliqi u f'daqqa waħda smajt pum pum. Ma nafx ġara wara għax waqajt. Naf li meta qomt kelli ġewnaħ miksur. Ara, issa ma nistax intir għalhekk ġejt hawnhekk. Skużani jekk dejjaqtek. Tinkwita xejn qal Rufu, issuqgħod hawn sakemm tkun tajba biżżejjed biex terġa' ttir. Sidi Paul żgur li mhux se jiddejjaq bik. U hekk kien meta Paul ra l-Gamima mill-ewwel ħada għand il-veterinarju minħabba l-ġewnaħ miksur li kellha. Paul xtara gaġġa kbira u ikel tajjeb għal Ġiġa, kien jieħu ħsiebha sew. Rufu Misha kienu jieħdu ħsieb Ġiġa wkoll, kienu saru ħbieb kbar. Wara xi ftit ġimgħat Ġiġa fieqet, fl-aħħar Ġiġa seta' terġa' tibda ttir. Grazzi ta' kollox qalet Ġiġa, hu ħsieb li ma tersaqx lejn il-periklu qal Rufu.